Bonġu u nilqakom illum għal sensiela oħra ta' Malti Kulturali fejn illum ħankunu qed nitkellmu fuq flora u fauna. U llum ħankunu qed nitkellmu fuq l-asafar tal-Priża. Illum mistieden magħna għandna lil Lawrence Formosa. Kif inti llum, Lawrence? Tajjeb jiena, grazzi. U inti? All right, thank you. Tajjeb. Se nibdew il-programm tagħna billi naraw feature żgħir fuq l-asafar tal-Priża. L-asafar tal-Priża li ilhom parti mill-istorja tagħna għall-eluf ta' snin jistgħu jvarjaw ħafna fl-apparenza tagħhom. Hemm asafar kbar bħal Harishawk kif ukoll żgħar bħal Barbaġan. U għavolja hemm din id-differenza fid-daqs, għandhom ċertu karatteristiċi li jixxiebħu. Pereżempju, il-Harishawk u l-Barbaġan huma differenti fid-daqs, imma tnelljum għandhom dwiefer twal u ippuntati kif ukoll ġwienaħ kbar biex ikunu jistgħu jtiru kif meħtieġ. Bħala predaturi, l-asafar tal-Priża jtiru b'veloċità għolja u fil-fatt il-bies li huwa għasfur lokali ta' Malta huwa l-iktar annimal veloċi fid-dinja. F'Malta u madwar id-dinja, dawk li ngħidulhom falkonieri irabbu dawn l-asafar minn meta jkunu żgħar u jitrenjawhom biex ikunu obbedjenti x'inhi tajruhom. Il-falkonieri jipparteċipaw fil-konservazzjoni ta' dawn l-asafar għax l-asafar tal-Priża islavaġ waqt li mhumiex fil-periklu ta' estinzjoni jaffaċċjaw ħafna problemi bħal kaċċa illegali u minħabba dawn l-isfidi hemm organizzazzjonijiet sħaħ iddedikati għal protezzjoni ta' dawn l-ispeċi. Huma dawn l-asafar li huma parti importanti mill-istorja ta' pajjiżna, neċessarji għall-ekosistema tagħna, kif ukoll ix-xewqa tal-falkonieri li l-popolazzjoni Maltija titgħallem aktar fuqhom. Wara li rajna dak ħaniftħu naqa' fuqu. X'inhuma l-aktar passaġġi komuni tal-asafar tal-Priża? L-asafar tal-Priża ipassu fix-xaw fil-ħarifa u fir-rebbija. Ipassu l-iktar fejn l-inqas li jridu jaqsmu baħar possibbli. Lejn naħa ta' Spanja u Ġibilta, infatti għandi ħabib tiegħi Ġibilta għandu tim ta' rescue tal-asafar tal-Priża. U peress li għaddu ħafna safar minn dawk l-inħawi u jkollhom ħafna xogħol x'jagħmlu. L-asafar tal-Priża kif ġajet lek ma jħobbux jaqsmu minn fuq baħar miftuħ u ġieli tiskanta jkunu kważi waslu l-art u jaqgħu l-baħar. Jaqgħu l-baħar jew għax huma ma jwaslux, jew għax jiġu attakkati mill-gawwi u kemm il-darba jkollhom dal-ħabib tiegħi jkollu jagħmel rescue ta' dan it-tip f'dik l-erja partikolari minn fejn jaqsmu kwantitajiet kbar ta' tajt tal-Priża. U il-passaġġi tagħhom l-istess għal kull tip ta' sfur tal-Priża? Iva, ġeneralment l-istess, u kif qed li jpassu minn jitwildu fl-Ewropa, ħafna minnhom, u jmorru lejn l-Afrika fis-sajf ikunu fl-Ewropa u lejn l-ħarifa jaqbdu jaħsbu biex imorru lejn l-Afrika biex jkollhom postijiet aktar sħan u jkunu jistgħu jikkaċċjaw u dawn l-affarijiet. U x'inhuma dettalji partikolari li jikklassifikaw dawn l-asafar bħala asafar tal-Priża? Asafar tal-Priża simhom magħhom. Dawn huma birds of prey. Birds of prey jfisser li jaqbdu l-Priża, jikkaċċjaw annimali oħra. Jikkaċċjaw kemm hemm asafar tal-Priża jikkaċċjaw annimali fl-art, u hemm asafar tal-Priża jikkaċċjaw annimali fl-ajru, bħal dan asafar fl-ajru, bħal dan li għandi f'idejja hawnhekk. Bejn l-asafar tal-Priża differenti, li huma l-iktar karatteristiċi differenti bejniethom? Asafar tal-Priża hemm diversi familji, hemm minnhom jaqbdu l-ħut, pereżempju, hemm minnhom jaqbdu ġrieden, hemm minnhom jaqbdu asafar oħra fl-ajru kif ġa għedna,
U dawn huma daw l-asafar tal-priża huma magħmulin għandhom partikolaritajiet li huma adattati għal dawk l-annimali li jisir jaqbdu. Per eżempju, jekk nieħdu l-każ tal-barbaġan, il-barbaġan huwa għasfur silenzjuż kompletament. Da meta jtir ma tisimgħux itir. U hemm saru studji biex jaraw kemm hu silenzjuż u dawn l-affarijiet u sabu ma jistema ma jagħmel l-ebda ħors. Ma setgħux jisimgħuh, kien hemm għadda minn fuq diversi microphones u ma jagħmel l-ebda ħors biex dir minn post tal-ieħor. U hemm raġuni għaliex għax dana jikkaċċja bil-lejl u jikkaċċja annimali li jisimgħu ħafna. Allura kieku kellu jkun jagħmel istorbju l-annimali jitilqu jispiċċa jmut bil-ġuħ. U mbagħad hemm pereżempju dal-asfur li għandi f'idejja hawnhekk da jikkaċċja permezz tal-ispeed. Dan jikkaċċja għasafar ġeneralment flajru, għalkemm ġieli jaqbad xi annimali fl-art ukoll, u jikkaċċja billi jitla floli ħafna, jagħlaq ġwien ħaj u jinżel qisu bullet jew qisu vleġġa u ġeneralment joqtol f'nofs lajru. U dan huwa l-iktar annimal li jtella speed fid-dinja. Għandi ħabib tiegħi r-rekordja l-asfur tiegħu jtella 400 km fis-sija. Waqt li jkun nieżel biex joqtol il-priża tiegħu. Meta huwa l-iktar żmien komuni fil-kaċċa u x'inhu jsir biex jitnaqqas il-qtil illegali ta' dawn l-asafar? Il-kaċċa l-istess, daw il-tajt tal-priża huma l-aktar frekwenti għaw Malta fil-ħarifa. Jibdew jistomma wissu, għalkemm għandna xi pari bħal dan li huwa il-peregrin fuq kien huwa residenti għaw Malta wkoll, imma ġeneralment jibdew għawissu jew l-aħħar ta' wissu u jibqgħu jġebdu anki s'Ottubru. Jkun hemm minnhom anki f'Novembru, jisu sa Novembru l-iktar. Mbagħad jipassu ftit minnhom lura ftit jgħaddu lura fil-rebbija. Dawk li għaddu fil-rebbija huma ċertu għasafar partikolari, l-iktar pereżempju l-kuċċard, ngħidu aħna bl-Ingliż il-honey buzzard. Il-falkonieri x'inhu ma jagħmlu biex jieħdu ħsieb u jippreservaw dawn it-tip ta' asafar? Il-falkoniera madwar id-dinja għamlu ħafna ġid. Il-falkoniera madwar id-dinja, pereżempju tal-asfur qed taraħ f'idejja, late 60s u l-beginning ta' 70s kienu kważi estinti dawn l-asafar minħabba d-DDT. U kien falkonier Amerikan, li sfortunatament ħallina dal-aħħar sentej, li ġabar l-asafar bħal dan il-peregrini kollha tal-falkoniera, għamel breeding program estensiv u reġa' beda bdew jitilqu il-peregrini fis-selvaġġ. Luckily, grazzi lilu, illum ħareġ mill-lista ta' estinzjoni dal-asfur. U dak iż-żmien kien qed jiġri dil ħaġa kienu qed jibixxu bid-DDT, daw kienu qed ibidu l-bajt u l-bajt kien bla saħħa, il-qoxra kienet tkun bla saħħa biex imorru jpoġġu fuq il-bajt jifqgħu il-bajt tagħhom stess. U mhux il-peregrini biss, kien hemm it-tajt tal-priża kollha, kien hemm il-bald eagles u kien hemm diversi oħra. Apparti mill-peregrin di storja partikolari ħafna tal-peregrin u li għamel l-falkonier Tom Cage. Imma jieħdu ħsieb ħafna aktar tal-priża, per eżempju l-Harpy Eagle, hemm programmi fuq il-Harpy Eagle, il-Mauritius Kestrels, hemm ħafna. Hemm ħafna li jieħdu ħsieb li ma jiġux estinti. U bis-saħħa tagħhom kif qed ngħidu nirringrazzjaw l-Alla li għandna dawn l-asafar allura. Apparti minn hekk jagħmlu ħafna xogħol fl-airports, ikkeċċu il-pests permezz ta' dawn l-asafar u jagħmlu ħafna ġid, edukazzjoni ma nifqux nsemmu dawn l-affarijiet. Kont tista' tgħidilna ftit fuq l-importanza tal-istorja tal-asafar tal-priża f'Malta u l-post tagħhom fl-ekosistema? Post għandhom żgur. Il-ħaġa posthom kien hemm qabilna u għandu jibqem sa warajna. Sfortunatament, once li hemm il-bniedem jintervjeni u jipprova jimmodifika l-affarijiet kif jidirlu hu, fl-opinjoni tiegħi kun qed jagħmel ħsara lilu nnifsu l-bniedem. Għall-eżempju, aħna nitfgħu il-veleni biex noqtlu l-ġrieden. Mentri kieku nagħtu ċans lil barbaġanni, m'għandniex għalfejn nitfgħu veleni. Naf każ partikolari fejn ħabib tiegħi kien jaħdem ġo barriera, ġie barbaġan, u sakemm kien hemm dal-barbaġan ma ħallix ġurdien
ġol barriera. Naddafa kollha l-barriera. Immaġina da qed nitkellmu Barbaġan wieħed. Kif sfortunatament il-Barbaġan ma baqax hemm reġgħu intlew. Il-Barbaġanni 90% tad-dieta tagħhom hija ġrieden u jaqbdu eluf ta' ġrieden. Eluf, jekk ikonna kwantità qabel il-Barbaġanni noqogħdu ngħidu għax m'hawnx posthom u dawn l-affarijiet mhux vera, qabel kienu jbejtu anki fil-kampnari tal-knejjes. Rridu ntuhom ċans, rridu nibżgħu għalihom, intuhom iċ-ċans u ngħinuhom fejn hemm bżonn. Hemm ħafna żvantaġġi li jimbuttaw lura lit-tajt tal-priża u meta qed inkunu qed inneħħu daw tal-priża huma top predators. Meta qed tneħħi top predators kun qed tikkollassa s-sistema kollha. Apart il-kaċċa, dawn l-asafar għal xi iktar kienu jintużaw fi żmien ta' qabel u għadhom jintużaw illum? Fi żmien ta' qabel kienet xi ħaġa tan-nobbli. U kien hemm Malta kienet mikrija għal falkun fis-sena. Kien hemm it-Three Sicilies. Malta kienet mikrija mill-Imperatur Karlo V lill-Kavallieri ta' San Ġwan. U bħala renta kellhom ituh falkun fis-sena. Kienet tkun fl-ewwel jew it-tieni ġurnata ta' Novembru. Renta simbolika. Imma l-ewwel falkun li kellhom jibatulu kien falkun mhux li taw biex impressjonaw. Pruvaw jibatulu falkun tad-deb b'ħaġer prezzjuż ġo fih. U da qatt ma wasal fid-destinazzjoni tiegħu. Wis probabbli minn hemm ħareġ il-film The Maltese Falcon li huwa famuż ħafna. Imma dak iż-żmien il-falkuni kienu stmati daqs il-body weight tagħhom f'deb. Meta għandek kilo falkun fuq dejk, jisek għandek kilo deb. Immaġina l-Gżejjer Maltin kienu mikrin għal dal-falkun. Speċi kienu xi ħaġa arti tan-nobbli, kienu jużawhom biex jikkaċċjaw bihom u kienu xi ħaġa li jiddelettaw bihom. Illum kulħadd jiddiletta b'daw il-mobiles u karozzi sbieħ u dak iż-żmien kienu jiddelettaw biex xwabel, falkuni u żwiemel. Fl-ekosistema, dawn l-asafar x'kienu jagħmlu biex iżommu l-bilanċ? Kif għedlek dawn huma top predators. U in-natura tibbilanċja ruħha weħeda. Nerġa' ngħidlek m'hemmx bżonn li għandna la npoġġu veleni u la naqbdu dawn l-asafar, kollox waħdu jaħdem. So dawn huma top predators u huma jaqbdu l-prej, ovvjament. U in-natura tibbilanċja ruħha hekk, jekk hemm ħafna prey, hemm ħafna predators, u jekk hemm ftit prey jonqsu l-predators. Jew imutu jew ikollhom iwarbu minn hemm. U hekk kollox jimxi kif suppost u kif qed ngħidu għalhekk hemm bżonnhom fin-natura biex jibbalanċjaw l-affarijiet huma mingħajr l-intervent tagħna jew bl-inqas possibbli tal-intervent tagħna. Nifrankaw ħafna flus, u nifrankaw ħafna mart, u nifrankaw minn kollox. Dawn l-asafar kif jistgħu jtiru kif meħtieġ u jtiru b'daqshekk veloċità għolja? Jiena li dal-asfur l-għandi f'idejja huwa l-asfur perfett fid-dinja. Sewa huwa l-iktar annimal veloċi fid-dinja u kapaċi jtella dik il-veloċità għaliex għandu ġismu proporzjonat perfettament. Immaġina kieku dan jisu warjuplan, jet fighter. Immaġina kieku warjuplan qed itir u għandu biċċa minn ġwien ħajħa titqaċċad, jew whatever. Dan jew jispiċċa jaqa' jew jispiċċa jkollu ħsara jew kollu jinżel jew whatever. Dan l-istess. Itella dik il-veloċità, kif qed ngħidu għax għandu ġismu magħmul għal dik il-veloċità. Ħafna minnhom it-tajt tal-priża jikkaċċjaw b'veloċità. Billi jew jagħtu surprise lil prey tagħhom, jew bħal da pereżempju jinżel dak l-speed u ma jagħtix ċans lil prey tiskappalu. Il-veloċità hija parti essenzjali ħafna mit-teknika li jużaw it-tajt tal-priża biex jgħixu. Nirringrazzjak ħafna tal-li ġejt hawn illum u nirringrazzjak tal-li rispondejt il-mistoqsijiet. Grazzi tas-semmija tagħna u tal-li rajtu dan l-episodju. Narawkom l-episodju li jmiss ta' Malti Kulturali.